بالجمعه كان ديكلاراسيونيت تاع الكابتا لوبوزيسيون فين سما خفنا الباباتيا قالو راه شتات رياسيوني خلينا نقرا لك زاد بلا دكتور موسكات قال مالتا كان لابزون اللي ديفينك ادامي في 1987 بليستس موت اللي كان لابزون المنتوف في 1971 من طوف لها المليات يوم متى مالتا صارت ريبوبليكا فينك ادامي متى دخلنا في لونيوني اوروبيان بات قال خفنا من سنين من مخلي البايس u l-istess ġara wara sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Għax ma' kienxem viżjoni. ċaġa ġdida, għat ma' smajnija minn meċċej ta' partit laburista. U xtaqt nisma' reazzjoni tijak? Jina, nowa reazzjoni tijak huwa illi. No, Joe statement, għamel għu statement illi Malta kella bżon li l fl U naħseb, u għatta fuq xistazzjon, naħseb li Joseph Muscat għawek jgħat 30 sena tar tal il-poplu Malti kien għaraf li Malta għandha bżonn li difene fuq kollox l partit Naċjonalista fl-1981 u l-Partit ta' Joseph Muscat, il-Partit Laborista, li jipprova jressi kien ċaħħat li l-poplu mill-lażla li kien għamel. Pero l-poplu Malti raġa kien għamel l fl-1987 ta' Edifene għadami u l-Partit Naċjonalista, għamela fil-92, għamela fil-98, għamela 2013, 2003 għamela fil-2008. Issa Joseph Muscat, 30 sena wara jow 10 snin għara, jow 15 sena wara, pero tart palf kollox, jiet jajt illi il-Pariz kellu bżon l-edif enne fil-1987. Il-poplu malti dana għarfu fil-87, għansi darġi mor pastura fil-81. Pero, issa fuq notara, naħseb l ipokrezija ta' Joseph Muscat. għax Joseph Muscat juza dan il lingwaġġ għax jaħseb li jista jappella għal-vot nazjonalista s-saraħseb drajnija l mota Labour Party. Labour Party so donna għata qalbu li jirbaħ l-elezzjoni bħala partit laborista u jiprofa prova jirbaħ bħala partit nazjonalista. Verġin tu kopja tal-partit nazjonalista. Pero fl-istess nif nifs unbaħt Joseph Muscat jajt ed li kħedna bżonnu biex jħroġna mid-problemi ta' t U kienu l-problem tal tmeninijiet il kienu periodu fej kienem nis, eti tal-pajis, bie l-81 l-87, illi jaddu l-dal-poplu minn kalvarju ta' xej. U daw l-istess nis, għadhom fil partit ta' muskat il-lu. Nitkellmu fuq minet jiktar il programm elettorali tal-lum. U għakarmen novella li għal-persuna illi fil-87 edi fene kadami u l partit naċalista għal-isna minnu. -no.

meta għal pozizjoni tiegħu kontra l-Unjoni Ewropea, ġina għal ħafna eloġi ta' Defenek fuq id-Defenek Adami bir-rispett kollu, naħseb li jekk jipprova jirbaħ il-vot tan u naħseb insulent tal-Laburisti, ħana jlek għal fejn u ta'. Joseph Muscat jipprova inessi in għara xironija ta'. Il-periodu tal-Frezzant. Joseph Muscat, patkera tal-Frezzant kien Prim-Ministru, ħareġ ktib fuq il-vizjoni tal-Frezzant il-lum, għaxek jaqbillu bil-konvenienza tajdlu faħħar l-edifene kadami u nessi nis li kien jesisti għal-fretzat. Dan u għal-partit laborista jipprova għamil kollox, jappella għal-vot tal-nazjonalisti, pero najtu kol. Il-laboristi għan barra għandum ġudicju ta' minn faħru l edifene kadami, naħseb l-istoria il-lum għetti pozitivament il edifene kadami, pero li uħroġ Joseph Muscat, li ukoll u għax, Meta għedi kadami ħajja publika, Joseph Muscat, li kien kif l tal-partiet, għat jiprofajt mal grass grassroots, għal jina nipreferi mmur nuhu hamburgers għal lija ma tasaqsoħ, mmur jimmur għal laħar okkazjoni publika ta' Fenekadami. kadami. Dak izmin għat jiprofajt jappalla l-laboristi, Illum lum mill għalih għat jiprofajt jappella għal-nazjonalisti, billi jgħaj dilom li bdan il-pajis għadna l-labżor kellu l-ledi fene Għabben nibdaw l